Il-Gvern għaddej bi studju bil-lan li tiġi esplorata l-possibilità ta' sistema ta' vjaġġar bil-helikopter bejn Malta u Għawdex, dan sabiex tkompli tittejjeb il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi is-sibt filgħaxija fil-11 edizzjoni tal-GoZo Tourism Awards organizzati mill-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu. Li hopefully nlestu l-istudju sal-aħħar ta' Marzu biex nisploraw il-possibilità li jkollna helicopter link bejn iż-żewġ gżejjer. Din hija xi ħaġa li kemm il-Ministeru tat-Turiżmu kif ukoll il-Ministeru ta' Għawdex iħoss ikun bżonn jus ħafna gżira ta' Għawdex. Se nkomplu naħdmu biex Għawdex will step up u jsir destinazzjoni aktar attrajenti u t-turizmu jibqa' jkun l-aktar settur importanti għal din il-gżira. Il-Ministru għat-Turiżmu saħaq kif flimkien mal-Ministeru għal Għawdex qed jinħadem pjan ta' implementazzjoni biex jissaħħaħ it-turizmu f'Għawdex. Il-Ministru Mizzi qal kif l-għanewlieni tal-Gvern u li jiġġieled l-isfida tal-istaġjonalità u għalhekk qed jiffoka fuq setturi u swieq ġodda. Fl-istess attività, il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana qalet kif is-sena l-oħra kienet waħda rekord fit-turizmu Għawċi. Fatt rajna 6 miljun persuna illi qasmet bil-GoZo Channel u allura dan ifisser illi kellna żieda double digit fuq is-sena ta' qabel. Ifisser li l-ħidma li qed issir mill-Ministeru għal Għawdex flimkien mal-Ministeru tat-Turiżmu, GTA, MTA u l-stakeholders kollha qegħdin iħallu l-frott u jawguraw tajjeb għas-sena 2017. F'din is-serata fost l-unuri li nataw lil ħaddiem Għawċin li jaħdmu fit-Turiżmu Għawċi kien hemm il-ħaddiem tas-sena Għawċi fit-Turiżmu flimkien ma' dak żagħżugħ u l-Lifetime Achievement Award in Tourism. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.